Permezz ta' magna ġdida fid-Dipartiment tal-Uroloġija fih dan l-Isptar Mater Dei il-pazjenti li jbatu mill-ġebla fil-kliwi issa m'għandhomx għal xiex jagħmlu aktar operazzjoni jew jingħatalhom il-loppju. Dan tħabbar mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fejn spjega kif din il-magna li ferm inqas invażiva mill-operazzjoni tradizzjonali se tagħmel differenza kbira f'ħajjed il-pazjent li issa jista' jirċiev il-kura mingħajr il-bżonn ta' ġranet jew ġimgħat ta' rkupru wara l-intervent. Aktar ma teknoloġija tavvanza, inkluż fil-qasam tas-saħħa, aktar il-pazjenti tagħna jkunu jistgħu jieħdu servizz li huwa modern u li huwa mingħajr skariċ u b'riżultati aħjar. Però biex dan ikun jista' jsir, naturalment, Dipartiment tas-Saħħa l-Gvern irid jagħmel l-investiment. Dawn il-ġranet inaugurajna magna ġdida illi tkisser il-ġebel ta' ġol Kliwi, ġol Ureters, fondi Ewropej illi ħad kompli tagħti servizz aħjar lil dawk il-pazjenti u għandna numru minnhom li tiżviluppalhom ġebla fil-kilwa. L-ispeċjalist fid-Dipartiment tal-Uroloġija Dr. David Farrugia spjega kif din il-magna ġdida tajn li t-tobba jaħdmu biżjed preċiżjoni u tippermetti li jsiru proċeduri differenti biha skont il-bżonn tal-pazjent. Issa l-mod ta' kif taħdem din il-magna, treatment huwa ħafna iktar tollerabbli għall-pazjenti, ġifieri il-maġġoranza tal-pazjenti li qegħdin nittrattaw biha ma qed ikollhom bżonn assolutament xejn tal-uġigħ, ġast jiġu hawnhekk, niċċekkjaw li nistgħu nipproċedu, jpoġġu fuq il-magna, jagħmlu s-sija li huwa il-treatment li kif jieħu waħed ieħor sija u jmorru d-dar. Dr. Farrugia spjega wkoll li din il-magna tneħħi l-bżonn li pazjent jiġi mraqqat jew imħeddel permezz tal-loppju li kienet problema l numru ta' pazjenti li ma setgħux jirċievu l-loppju għal raġunijiet mediċi oħrajn. Il-vantaġġ huwa ovvjament li jekk għandek nies li forsi ma jifilħux għall-loppju jew l-loppju huwa naqra riskjuż għalihom, qabel ma stajniex ġidna nosservawha ma stajniex nkissru l-ġebel tagħhom, però issa b'din il-magna nistgħu nkissru l-ġebel. Apparti minn hekk hija iktar toffrilna l-possibilità li l-ġebel nistgħu nittargetjawhom aħjar. So l-outcome, iċ-chances li jirnexxielna nkissru l-ġebla għandhom ikunu naqra ogħla minn kif kienu qabel. Min studji Ewropej jirriżulta li bejn 5% u 10% tal-popolazzjoni tista' tesperjenza ġebla fil-kliwi u għalkemm ħafna mill-pazjenti ma jkollhomx sintomi mill-bidu huma mijiet l-operazzjonijiet li jsiru f'pajjiżna biex il-ġebla titkisser.